Priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin tressaq il-qorti akkużat li ħepp għal gwardjan tal-ħabs hekk kif il-ħaddiem kien qiegħed fuq il-lan tax-xogħol. Anthony Borge ta' 36 sena kien akkużat li jeddet jew saħansitra inġurja lis-supervisor Martin Schembri. Fil-waqt li Borge ħadd kull akkuża miġuba kontrih. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Sara Zerafa talbet lil qorti ppreseduta mill-Maġistrat Simon Grech sabiex tqis lil Borge bħala riċediv kif ukoll appellat sabiex tipprovdi għas-sigurtà ta' Scicluna. Borge li kien irrappreżentat mill-avukat tal-għajnuna legali Francina Bela wieġeb mhux ħati u nżamm arrestat. Żagħżugħ li jismu ma jistax jixxandar minħabba li huwa minorenni inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li żamm lis-sieħba ta' missieru u lill-bina ta' 4 snin kontra l-volontà tagħhom waqt argument. Il-każ seħħ tul il-jum tas-Sibt hekk kif allegatament waqt argument li seħħ f'Ħażabbar l-akkużat għeddet lill-mara b'ħarpun tas-sajd bil-konsegwenza li kkawżala ġrieħi ħfief. Dan fil-waqt li l-ġuvni ġimixli li fix-xhur ta' qabel kien diġà għedet lill-vittma kif ukoll il-missieru stess. Fil-waqt li ż-żagħżugħ ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih, l-avukat tal-għajnuna legali Francina Bela spjegat li l-argument nibed bejn l-akkużat u missieru minħabba li t-tifel irid imur jgħix għal rasu. Dan fil-waqt li preċiżat tgħid li l-ġuvni sofri mill-kundizzjoni tal-ADHD, kundizzjoni li fl-ebda mument ma ngħata kura liha. Fil-waqt li l-avukat difensur talbet għal ħelsin mill-arrest, insistit li l-akkużat kellu xogħol fiss u li ommu kienet lesta tilqgħu f'dara. Madankollu, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Iman Heyman oġġezzjonat u fakret li dan ma kienx l-ewwel episodju li l-akkużat infex f'teddid. Għaldaqstant, iż-żagħżugħ ta' 16-il sena inżamm taħt arrest. Immigrant mill-Mali ġie kkundannat 6 xhur priġunerija wara li prova jitlaq minn Malta b'dokumenti folozz. Burama Keita tressa l-qorti akkużat li ffalsifika dokumenti tal-identità bilan li jitlaq il-barra minn xtutna u għaldaqstant ġie kkundannat jiskonta sentenza ta' ħabs.